Namlo visal Jesu sagramentat, santal miseru talibenu tal spiritus santu, amen. Kem nishtiq li ninvistaku Jesu sagramentat, fuq l-artal li tinsa waħdek min kulħadd abbandunat. Missirna li inti fis-smawiti tqaddis ismek tiġi sannatek, ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iż-żeħnisna mid-deni għamme. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott għal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-topalina mid-imbi, issa u fissija tal-mutana għamme. Gloria l-inmissir l-liben u l-Spirtu Santo, kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għamme. Kem nishtiq l-lub kelli ta' kemmuma lejk ingrati u ta' dawk li ma jarfux biex tanqlub li l-ekkonnati. Missirna li inti fis-smojti tqaddis ismek tiġi sannatek, ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħnisna mid-deni għamen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott għal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija, malla t-topalina mid-imbi, issa u fissija tal-mutana għamen. Gloria l-Missir, l-Liben u l-Spirtu Santu, kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għamen. Imma lix għabada tajtni, kolla li l kienna pala vitma tal-imħabba, tanta li jom kem Marija. Missirna li jinti fis-smojti tqaddis ismek, tiġi sannatek ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħnisna mid-deni għamen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmija, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott għal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-topalina mid-imbi. Issa fissija tal-mutana, amen. Gloria l-Missir, l-Liben u l-Spirtu Santo, kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Mill-imqaddis tabernaklu, Ġesu, għatla tinsini, fidu ta' ma' kattar fija, bin-nar ta' mħabtek imduna. Missirna li inti fis-smojti tqaddis ismi, tiġi sannatek ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. U biżda kuljum għatina llu. Afrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħnisna mid-deni għamen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott għal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija, malla it-lopalina mid-imbi, issa u fissija tal-mutana, amen. Gloria lill-Missir, lill-Liben u lill-Spirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. O Ġesu, forsi bijieti fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xiri dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missirna li inti fis-smojti tqaddis ismek, tiġi sannatek ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iż-żeħnisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott għal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija, malla it-lopalina mid-imbi, issa u fissija tal-mutana, amen. Gloria lill-Missir, lill-Liben u lill-Spirtu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fis-smojti tqaddis ismek, tiġi sannatek ikun li titint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dubietna bħalma nafru lill-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iż-żeħnisna mid-deni għamen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka jinti fostin-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lopalina mid-imbi, issa u fissija tal-mutana, amen. Gloria lill-Missir, lill-Liben u lill-Spirtu Santu, kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Kredu Ġesu sagramentat. Jiena nemmen falla l-Missir li jista' kollox,
Lehala essemaulart, o Gesù Cristo, ebnu e azzina, le ken concepot mi Spirito Santo, tuilet mi Maria Vergine, bata tate l'hata ponso Pilato, salvo mito di fno, disele limbo, matti letium amen benui, te la fismauit, e te nahat alle minta alla miselista collos. Minem mandu igi pisciam milha, milhaiinum in meitin, nemme fil Spirito Santo, l'Knisam Azza Cattolica, iscirca tal addisin, il mafra tal nubit, l'alma millimuit, l'haia tadeiem, amen. O Gesù Eucaristia, con intil fer, o lena, tahaiti colla, che santa nel sì, o talibè, dallo Spirito Santo, amen.